Wara d-diżastru li seħħ it-tlieta fil-Belt Valletta kawża tal-laqat relatati mal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, il-Pulizija ħabbret li mill-ġdid se jkun hemm diversi toroq li fihom se jkun restritti traffiku kif ukoll mhux se jkun hemm permess li jsir parkeġġ fit-toroq. Il-Pulizija fi stqarrija qalet li l-ġimgħa mill-5 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar mhux se jkun jista' jsir parkeġġ f'partijiet sostanzjali ta' Triq ir-Repubblika, Triq l-Arċisqof, Triq it-Teatru l-Antik, Triq l-Ifran u Triq Merkanti. Fl-istqarrija ntqal li diversi toroq oħra se jkollhom restrizzjonijiet waqt li residenti tal-Belt se jitħallew jipparkjaw f'ċerti toroq. Il-Pulizija qalet ukoll li l-aċċess u l-ipparkjar fiż-żona tal-madwar tal-lukanda Excelsior huwa restritt għat-traffiku fil-ħinijiet kollha ħlief għal persuni akkreditati u l-klijenti tal-lukanda jew dipartimenti fiż-żona. Ir-residenti fl-aħħar jiem tant kienu rrabjati li saħansitra ħareġ stqarrija l-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta.